Waqt l-attività politika li saret il-ħadd fl-Imsida l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista u kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Francis Zamidimek tkellem dwar il-ħidma tiegħu fil-Parlament Ewropew, ħidma li waslet biex YouTubers Maltin issa se jkunu stmati bħal YouTubers barranin, kif ukoll semma l-fatt li issa stabilimenti u lukandi Maltin se jkunu protetti bil-liġi meta jirriklamaw fuq platforms internazzjonali. Francis Zamidimek qal li tul dawn l-aħħar ġimgħat ta' kampanja li baqa' il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jwassal messaġġ ta' kuraġġ u enerġija. Biex dan nagħmluh irridu kollha jkollna sens ta' determinazzjoni, sens ta' entużjażmu, irid ikollna wkoll dik il-passjoni kbira għal ħajja politika tagħna u fuq kollox iva irid ikollna dak is-sens ta' kuraġġ u enerġija kbira li naħdmu flimkien għax nemmnu bis-serjetà f'pajjiżna. Il-kandidat nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Michael Merċieqa semma l-ħtieġa li biex wieħed jagħmel il-politika importanti li nħarsu fit-tul. U qal li minħabba l-inkompetenza tal-Gvern Laburista mir importanti li kellu f'pajjiżna issa mhux ser jintlaħqu u għalhekk importanti li mill-aktar fis pajjiżna jingħata direzzjoni. L-ippjanar fit-tul huwa l-qofol ta' tmexxija qlija ta' kull pajjiż. Mid-definizzjoni tagħha stess, il-Prim Ministru ngħidulu mexxej u mexxej irid ikun jaf fejn sejjer, irid ikun jaf fejn irid jasal. U din id-direzzjoni huwa importanti li naħdmu flimkien għaliha biex nikkonvinċu li huwa biss Adrian Derija illi jrid jagħti direzzjoni lill pajjiż, huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jista' jwassalna f'din id-direzzjoni. Tkellem ukoll Charles Selvaggi, Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Imsida, li qal li l-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista ħafna drabi ma kinux ikunu konsultati mill-bqija tal-membri tal-Kunsill dwar deċiżjonijiet importanti li jkunu se jittieħdu. U semma l-bżonn urġenti li jkun hemm skema ta' parkeġġ residenzjali bilan li tittaffa din il-problema fost ir-residenti tal-Imsida. Semma wkoll proposti oħra li kunsill b'maġġoranza nazzjonalista determinat li jaħdem fuqhom. Ħan insissu mal-Gvern ċentrali biex it-toroq u l-bankini niddeċidu aħna, mhux il-Gvern ċentrali, għax aħna nafu residenza tagħna, mhux huma. Tnejn, li nżidu il-kameras biex ikollna sigurtà iżjed aħjar fil-lokalità tagħna, attività kulturali, għandna attività kulturali assoċjata mal-Imsida. Tmur irħula oħra għandhom, aħna le. Aħna naħdmu biex ikollna waħda li tkun assoċjata mal-Imsida. Anka Unjoni Ewropea, qatt ma ħadna xi fondi għall-Unjoni Ewropea. Jien ili 10 snin fil-Kunsill laqqas darba ma milna xi ħaġa mal-Unjoni Ewropea. Jiena nemmen li għandna jkollna persuna minn tagħna li jtippja l-fondi biex nagħmlu affarijiet sbieħ għal missidjani kollha. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius u Robert Arrigo, uffiċjali oħra kif ukoll kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u għall-Kunsilli Lokali.